Il-Kunsill tal-Unjoni Ewropea ħatar 2 membri ġodda biex jaqdu mandat ta' 6 snin fil-Qorti Ewropea tal-Awdituri. Wieħed minnhom huwa l-membru Malti George Hisler, wara li f'Mejju li għadda kien irċieva appoġġ b'saħħtu mill-Parlament Ewropew. L-Avukat Hisler li ilu mill-2018 fl-irwol ta' Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika inħatar bħala membru tal-Qorti tal-Awdituri għal perjodu mill-ewwel ta' Ottubru sa' Settembru tal-2028. George Hisler se jieħu post Leo Brincat. Il-membru li ieħor li ħappost fil-Qorti tal-Awdituri huwa MEP li kien nominat mill-Gvern Ċipriot. Fil-bidu ta' April il-Prim Ministru Roberta Bella kien ħabbar li kien qed jinnomina lil George Hisler għal din il-kariga Ewropea minkejja li kien għad fadallu terminu ta' sena bħala l-Kummissarju tal-Standards. Fl-4 snin li kien ilu jservi f'din il-kariga f'pajjiżna, Hisler u l-uffiċċju tiegħu ippreżentaw diversi rapporti li saħansitra waslu għar riżenji ta' membri fil-Kabinett Laburista.